L-Għaqda tal-Malti magħmula minn studenti universitarji tellet it-tieni edizzjoni tal-Spelling Bee jew kif inhi magħrufa bil-Malti Zanzan, kelma fit-teatru ta' spazju kreattiv. Il-kompetizzjoni tajn lit-tfal jiksbu aktar tarif dwar kif jiktbu bil-Malti. Il-President tal-Għaqda tal-Malti Sefora Francalanza qalet li din is-sena l-kompetizzjoni ingħatat ċeħta iżjed spontanja bit-tfal ma jkunux jafu xi kliem se jkollhom jispellu minn qabel. It-tfal ikunu fuq il-palk, jitilgħu wieħed waħda u jispellu l-kelma li tingħatalhom. Is-sena l-oħra marret pjuttost tajjeb, fil-fatt kellna rispons tant tajjeb li għamilniha darbtej oħra fi skejjel sekondarju wkoll. Allura irġajna għamilniha naturalment nixtiequ nibdew tradizzjoni tagħha. Bosta tfal attendew biħġarhom fosthom dawk li diġà esperjenzaw l-edizzjoni tas-sena li għaddiet. News tkellem ma' Amy Vassallo, waħda mir-rebbieħa tal-kompetizzjoni. Saħqet li wara l-esperjenza pożittiva li kellha s-sena l-oħra, qed tħares lejn din l-edizzjoni b'entużjażmu kbir. Noqgħod nistudja l-kliem, nipprova nitgħallem iktar inħejja ruħi u tallimt ħafna dak il-ħin waqt li saqsewni l-kliem u bdejt ngħid ittra u qedni ħafna fil-compositions tal-Malti. Nolan Muscat li ħassem għall-ewwel darba f'din l-attività għalli huwa importanti li bħala Maltin nkunu nafu l-lingwa tagħna sew. Nitgħallem il-Malti x'il-Malti tipo l-lingwa tagħna u l-lingwa li tiġobni ħafna u nixtieq nitgħallem ħafna.